Iltqajt ma' bniedem veru ġentili. Dan kien il-mod kif Anthony Grech iddeskriva mumenti minn ħajtu fejn iltaqa' mal-leġġenda mibki tal-futbol Pelé. Anthony kien jaħdem f'lukanda ewlenija f'pajjiżna meta wasal Pelé f'Malta fl-1975 u kien hemm li ra lil Pelé mill-lat differenti. F'intervista ma' dan l-istazzjon huwa urina diversi ritratti li jimmarkaw memorji mill-isbaħ mal-leġġenda tal-futbol Brażiljan. Fost oħrajn huwa rrakkonta episodju bejn Pelé u mara anzjana li ridet tieħu ritratt miegħu li m'episodju baqa' jpoġġilu tbissima fuq fommu sal-ġurnata tal-lum. Għamlet il-kamera tar-ritratt dak jagħtik marta ħod ritratt u l-balb ma waqqax. Dak iż-żmien kienu bil-bozza. U dan miskina disprat. Never mind, Madam Mala, never mind. We'll do it again, we'll do it again. Dak il-ħin għad il-veru bniedem ġentili, għax li kien jgħu dabba rasek bħal speċi. Huwa kompla jirrakkonta kif meta kien jgħid fil-lukanda li jaħdem fiha Pelé kien jitratta lil kulħadd b'rispett u minkejja li kien persuna magħruf mad-dinja kollha xorta waħda baqa' umli sal-aħħar. Anthony qalilna kif huwa wkoll it-tanta xortih u staqsa lil Pelé għall-firma tiegħu. Kont għamilta daqsxejn ta' wiċċi tost. Mr. Pelé, do you mind? You give me your autograph. No problem. Għaw għandil l-autograf tiegħu u ritratti fl-imkien jiena hu. Hemm ħafna xi tajt fuqu, però trid tkun selettiv biex tipprova toħroġ il-ġentilezza tal-lum miskin mikbi Pelé. Anthony temm jgħid kif minkejja li għadda żmien u Pelé miet, il-legat tiegħu se jibqa' magħruf għas-snin li ġejjin. Id-dinja kollha tilfet xempju tal-futbol. I mean, l-lum orrajt, isma' ħafna players ta' fama dan. Però jien naħseb li baqalhom ħafna biex jirqu l-istess statur ta' Pelé.